L-ewwel ħtieġa li għandu l-Partit Nazzjonalista hija bidla fil-mentalità. Aħna rridu niftakru li qegħdin hawn biex inservu u mhux għal xi gwadan personali. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fil-programm Xarabank fuq l-Istazzjon Nazzjonali. In-nies iridu jifhmu illi il-mod ġdid illi jien nixtieq li nagħmel il-politika verament ifisser illi ma jkollokx il-politiċi li għandhom dritt illi jkunu fil-politika, imma qegħdin hemm biex iservu. Delija tkellem dwar ir-riformi li hu kien elett biex jagħmel u li sa issa baqgħu ma sarux u qal li l-obbligu tiegħu li jreġġa' lura il-Partit Nazzjonalista għand in-nies. U jgħid li r-riformi meħtieġa se jsiru sa Marzu ta' din is-sena. Ir-riforma li jiena rrid u d-delegajt li għandha tibda u jkollha durata ta' sena trid issir. Ir-riforma u t-tiġdid fil-Partit Nazzjonalista ser isir. Mhux f'sena ħajsir f'inqas. Sal-aħħar ta' Marzu trid tkun intemmet. Mark Lawrence Zamit staqsal lil Adrian Delija dwar ir-riżenja tas-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley, riżenja li waslet ftit biss qabel il-programm. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu qatt irid jiżen u jiddeċiedi li ma riżenji se jaċċetta u li ma le, filwaqt li ringrazzja lil dawk kollha li ħadmu mill-qalb fil-Partit Nazzjonalista. U spjega li l-partit għandu l-istatut tiegħu u li ma jistax ikun li dan jitwarrab minħabba riżultat ta' survey. Kap ta' partit għal Adrian Delija ma jinbidilx minħabba survey. Adrian Delija ċaħat ukoll il-President kien jagħtlu f'xi ħin fl-aħħar jiem iżda saħaq li jemmen li l-kap tal-partit għandu jkun l-kap tal-Oppożizzjoni u li jinkwieta jekk xi ħadd jaħseb li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jkun differenti mill-kap tal-partit. Adrian Delija fakkar ukoll li Edi Fenekadami feluq sninu u qal li Edi kien irnexxielu jpoġġi lill-Partit Nazzjonalista fejn kien jixraqlu li jkun u li dan issa huwa l-obbligu tiegħu. Mistoqsi dwar il-fatt li xi membri mill-grupp parlamentari urew id-differenzi miegħu, Adrian Delija qal li fit-tiġrija riċenti għat-tmexxija tal-Partit Laburista, id-deputati Laburisti riedu lil Chris Fearn, iżda l-għażla tat-tesserati kienet differenti. Il-preżentatur staqsa lil Adrian Delija jekk qatt dispjaċih li daħal għal dan kollu meta jara dak li tilef tul il-ħajja politika tiegħu u jqis il-prezzoli li ħallas. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma jiddispjaċihx li tasemu u li jrid jara l-politika terġa' ssir dik li tagħti u mhux mezz biex tieħu l-konsulenzi u l-flejjes. Le, ma niddejjaq xejn, mhux għax ħallast prezz żgħir jew kbir, dik il-prezzijiet partikolarment dawk li għandhom x'jaqsmu ma' familja, dawk li għandhom x'jaqsmu ma' l-affarijiet intimi u personali, dak huwa prezz li ma rridx insejħlu prezz ma' weġa' kbira. Rather mill-prezz. Imma allura rrid naċċerta li dak ma kienx għal xejn, irrid naċċerta li dak kollu li nemmen fih, illi vera nixtieq nagħti lill-partit tiegħi, nagħmlu mhux għax rasi jibsa, mhux għax naħseb li jien kapaċi nagħmlu l-aħjar, sakemm dawk li talbuni illi nagħmlu jaħsbu li qed nagħmel biċċa xogħol tajba. Adrian Delija wieħed li se jibqa' jaħdem biex il-partit jiġġedded.